Għattini darba finqas minn ġimgħa it-tlet irġiel akkużati bil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ġew miċħuda il-ħelsien mill-arrest mill-qorti. Id-deċiżjoni li talba għal ħelsien mill-arrest tiġi miċħuda ngħatat mill-imħallef Antonio Mizzi, dan hekk kif il-ġimgħa li għaddiet applikazzjoni oħra bl-istess talba ma ntlaqatx mill-imħallef Giovanni Grixti. B'dan tal-aħħar jistqar li tlet irġiel akkużati mhumiex affidabbli biżżejjed li se jonoraw il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. L-akkużati George De Giorgio magħruf bħala iċ-Ċiniż, Alfred De Giorgio mlaqqa mill-Fulu u Vincent Muscat magħruf bħala il-Koħħu ġew arrestati il-Marsa nhar l-4 ta' Diċembru akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Minn dakinhar huma dejjem ċaħdu l-akkużi miġjuba kontrihom. L-avukat William Kuxkieri li dera n-nom ta' tlet akkużati fl-awla stqar li l-qorti ma tistax tassumi li l-aħwa George u Alfred De Giorgio u kif ukoll Vincent Muscat se jiksru l-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest, filwaqt li żied li l-akkużati dejjem żammew mal-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest mogħtija mill-qorti f'kawżi separati u passati. Fid-deċiżjoni tagħha, il-qorti qalet li taqbel perfettament mar-raġunar tad-digrit mogħti qabel, jiġifieri li l-ħelsien mill-arrest mhux se jingħata hekk kif għatem l-inkjesta fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia li għadha għaddejja u li dan il-ħelsien jista' jkun ta' preġudizzju. L-avukat William Kuxkieri dera tlet akkużati filwaqt li Daniela Qattart u Filip Gallia Farrugia deru għan-nom tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.